Malta u t-Tuneżija se jkunu qed ikomplu jaħdmu flimkien brabta mal-kwistjoni tal-migrazzjoni fil-Mediterran li mhix biss kwistjoni għaż-żewġ pajjiżi u l-Unjoni Ewropea, iżda hi kwistjoni li taffettwa lil kull min hu involut. Kien dan messaġġ li twassal f'konferenza tal-aħbarijiet konġunta bejn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u l-Ministru Tuneżin għall-Affarijiet Barranin ġirien li bħalissa jinsab Malta waqt żjara statali ta' jumejn flimkien mal-President tat-Tuneżija Ezebsi. Il-Ministru Abela spjega kif iż-żewġ pajjiżi għandhom iħarsu lejn il-kwistjoni fil-Libja mhux biss għax huma qrib, iżda bħala pajjiż li huwa ġar bl-iskop ewlieni jkun is-sigurtà u l-istabbiltà tal-pajjiż. Spjega kif iż-żewġ pajjiżi huma interessati li jkomplu jsaħħu aktar ir-relazzjonijiet mhux biss minħabba raġunijiet ġeografiċi, iżda anke biex tkompli tissaħħaħ il-kooperazzjoni. U qal kif din iż-żjara ta' jumejn waslet għal numru ta' ftehim importanti li se jkomplu jgħinu r-relazzjonijiet ta' bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tuneżin qal kif din kienet opportunità importanti oħra għaż-żewġ pajjiżi biex isaħħu ir-relazzjonijiet bilaterali. Semma kif din iż-żjara tat lok biex jiġu diskussi kwistjonijiet reġjonali fosthom dawk fil-Baħar Mediterran. Huwa semma li ż-żewġ pajjiżi għandhom ir-rwol ewlieni biex jgħinu lil-Libja, pajjiż ġar tagħhom biex jeleb l-isfidi ta' instabbiltà fil-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.